ġi identifikatu sospiż milli jisuq aktar ix-xufier ta' taxi li filmat deri ħalli l-passiġġieri jitilgħu fuq wara tal-vettura. Fistqarija Transport Malta kkundannat bil-qawwa dil-azzjoni perikoluża. Il-filmat deskritt bħala wieħed ċokkanti li wasal ukoll forma ta' rapport li l-Transport Malta juri mill-inqas żewġ passiġġieri jitilgħu vettura mill-bagol. Transport Malta qalet li dawn irksur flagranti tal-miżuri tas-sigurezza tal-passiġġieri u n-nuqqas ta' rispett tal-liġijiet ta' traffiku huma naċċettabbli. Transport Malta tisħaq li attivitajiet bħal dawn jipperikolaw il-ħajja tal-passiġġieri u jimminaw l-integrità tas-sistema ta' trasport. Dan il-każ issa se jitressaq mill-korp tal-Pulizija fejn se jinħarġu akkużi fil-jiem li ġejjin. Transport Malta ħeġġet lil pubbliku biex jirrapporta kull imġiba legali jew imġiba mhux sigura min-naħa tas-sewwieqa għaliex il-pubbliku għandu rwol vitali biex jgħin li l-awtoritajiet jirrapportaw fil-pront inċidenti bħal dawn u jidentifikaw dawk li jimminaw is-sigurezza tal-passiġġieri u jieħdu azzjoni xierqa. Transport Malta tenniet l-impelli tipprovdi l-ogħla livell ta' sigurtà fit-trasport pubbliku u qalet li se tkompli taħdem bis-sħieħ biex tisgura li s-sewwieqa kollha jkunu konformi mal-liġijiet u responsabiltajiet imposti fuqhom.